Meta llum fil-qorti kompla smigħ ta' provi fil-każ ta' Sandro Ketkuti rriżulta li r-radjologu li xed dwar ir-riżultati mediċi ta' Vince Farrugia kien għamel xi żmien f'relazzjoni ma' bint Farrugia. Fil-qorti d-difiża ppreżentat 5 SMS li għaddew bejn il-familja Farrugia bejn il-15 ta' Marzu u 23 ta' Marzu. Wieħed minnhom intbagħat mit-tifla ta' Vince Farrugia lil missiera fejn din qaltlu li staqsiet lir-radjologu Anthony Samuel biex jieħu X-rays apposta tal-kustilji għaliex dan kien jgħin il-każ fil-qorti. Ir-riżulta li meta dawn ittieħdu Vince Farrugia kien qiegħed f'lukanda fejn tuffieha. Wara x-xhieda ta' Anthony Samuel, ir-radjologu Malcolm Crockford ġie appuntat mill-qorti biex janalizza r-rapporti kontradittorji ta' Anthony Samuel u t-tabib Mario Scerri dwar il-kundizzjoni ta' saħħa ta' Vince Farrugia wara li allegatament dan għal daqqiet mingħand Sandro Ketkuti. Il-pulizija mhix teskludi li l-bomba li esplodiet ix-xahar li għadda fil-Ħamrun kienet attivata permezz ta' mobile phone. Esperti forensiċi qed jeżaminaw il-provi li kienu nġabru mill-post fis-16 ta' Novembru li għadda. Il-bomba kienet fil-van ta' Kid Gallia ta' 31 sena. Qed issir investigazzjoni dwar jekk il-bomba tpoġġietx minn xi ħadd ieħor fil-van ta' Gallia jew inkella jekk kienx qed iġorraw. Il-pulizija qed jinvestigaw jekk kienx hemm xi ħadd li kellu mottiv biex joqtol lil Gallia. Iżda qed jinvestigaw ukoll jekk il-bomba kienitx intiża għal xi ħadd ieħor. Ir-raġel kien għadu kemm ipparkja u daħal Antomu meta splodiet il-bomba. Huwa kien għadu kemm skont ta' sentenza l-ħabs. Fortunatament ħadd ma kien weġġa f'dan l-inċident għalkemm 3 anzjani li nsertaw fit-triq fil-ħin tal-isplużjoni ingħataw trattament għal qata li ħadu. Claudio Grech li nhar it-tnejn li għadda rriżenja minn chairman tal-Mita se jkun qed jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Dan kien żvelat mill-ġurnal L-Orizzont li qal li Grech se jkun qed jikkontesta fuq l-ewwel distrett li jinkludi l-Belt Valletta, il-Florjana, il-Pjetà, Gwardamanġa, il-Ħamrun, parti mill-Marsa u minn Santa Venera. Dan huwa l-istess distrett li kien jikkontesta l-Ministru Ostingat li fl-aħħar Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista ħabbar li mhux se jerġa' jikkontesta l-elezzjoni ġenerali. Il-ġurnal L-Orizzont jgħid li meta kien għadu student universitarju ta' 20 sena, Claudio Grech kien tressaq il-qorti u nstab ħatim il-Maġistrat Dennis Montebello li kien iffalsifika karta tal-identità tal-Pulizija. Grech kien iffalsifika din il-karta tal-identità meta kien impjegat għas-sajf fiċ-ċentru tal-computers fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija. Bħallum 70 sena seħħ l-attakk fuq Pearl Harbor fil-Hawaii, attakk mill-Ġappun li kien wassal biex l-Istati Uniti tidħol fit-tieni gwerra dinjija. 120 persuna li kienu salvaw minn dan l-attakk kienu fost dawk li osservaw mument ta' silenzju fil-post fil-ħin li twettaq l-attakk. Il-President Amerikan Barack Obama qal li l-Amerikani għandhom ħarsu lejn dan il-jum u jiftakru fil-kuraġġ ta' dawk il-persuni li ssagrifikaw ħajjithom għal ħelsien. It-temp għandu jkun ftit imsaħħab, viżibilità tajba, riħ ftit qawwi għal qawwi mill-Majjistral li jsir qawwi kultant, baħar qawwi b'imbagħad baxx mill-punent, l-ogħla temperatura 18 grad Celsius, l-inqas 14 grad, dik tal-baħar 19 grad Celsius, indiċi UV 2.